Il-kap nazzjonalista Bernard Grech irriġa nqabad jikdeb mod sfaċċat dwar l-obbligi tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu fejn propju ġie mistoqsi għaliex il-partit immexxi minnu għadu qed jikser din il-liġi u ma jippubblikax il-kontijiet awditjati u rapporti ta' donazzjonijiet għall-aħħar sentejn fuq is-sit tal-Kummissjoni Elettorali. Iżda kien hawn li l-kap nazzjonalista għal darb'oħra nqabad jikdeb. Fil-fatt qal li qed josserva l-liġi fl-istess waqt li qed jiksirha. Fil-waqt li aħna nkomplu iva nsegwu l-liġi. Konfermata din il-gidba hija titwila lejn is-sit tal-Kummissjoni Elettorali fejn l-aħħar sentejn wieħed isib li l-Partit Nazzjonalista baqa' ma ppubblikax dawn l-obbligi. Fil-fatt kemm għall-2021 u anke għall-2022 il-kontijiet awditjati u rapporti ta' donazzjonijiet huma nieqsa, partiti oħra kollha jżommu mal-obbligi tagħhom. Din mhix l-ewwel darba li l-Kap Nazzjonalista kellu jikdeb dwar is-suġġett. Lura f'Settembru Grech insostna li l-Partit Nazzjonalista kien ippubblika l-obbligi msemmija. Inti tgħid ħafna fuq it-trasparenza. Ġew pubblikati. Tal-2020 ukoll. Ara daqsxejn għadek kif kien hemm rapport. Iżda dan ma kienx minnu tant li ftit ġimgħat wara kienu stess li konferma l-kitba tiegħu filwaqt li farfar ir-responsabilità minn fuqu u waħħal fil-ħaddiema tad-Dar Ċentrali. Fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin se nkunu wkoll iva qegħdin nippreżentaw l-istess accounts. Dan ma sarx biss minħabba nuqqas ta' personnel meħtieġ. Għaddew il-ġimgħat u x-xhur sansitra bdiet sena ġdida u l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech minkejja li jipritka ħafna fuq il-korrettezza politika baqa' ma żammx mal-obbligi tiegħu.